Ġwanni Pawlu it-tieni fl-eżortazzjoni apostolika post-sinodali Pastoris Gregis li kienet ħarġet f'Ottubru tal-2003 isejjaħ lill-isqof bħala l-ewwel xandar tal-Vanġelu mhux biss bil-kliem imma anki bix-xhieda ta' ħajtu. U id-Direttorju Ġenerali tal-Katekesi li ħareġ propju ftejt tal-ġimgħat-ilu tul din is-sena 2020 fin-numru 114 jiddedika parti sostanzjali minn dan il-paragrafu fuq l-isqof bħala l-ewwel katekista tad-Djoċesi Avdata fidejh. U fost l-affarijiet li jgħid dan il-paragrafu hemm imniżla 6 dmirijiet li l-isqof ordinarju tal-post bħala l-ewwel katekista tal-komunità Avdata fidejh irid jagħmel. U ser naqralkom ftit dan il-paragrafu x'jgħid. Qabel xejn, id-Direttorju Ġenerali tal-Katekesi jgħid li l-isqof għandu jieħu ħsieb direttament it-trasmissjoni tal-Vanġelu kif ukoll iħares b'mod integru id-depożitu tal-fidi. It-tieni dmir, l-inkulturazzjoni tal-fidi fit-territorju. It-tielet dmir li jelabora iħejji proġett globali ta' katekesi li jkun għas-servizz tal-ħtiġijiet tal-poplu ta' Alla Avdat fidejh u allura ovvjament ikun jaf l-eżiġenzi tal-poplu ta' Alla Avdat fidejh. Ir-raba' dmir għandek it-tħeġġiġa fil-poplu ta' Alla ta' passjoni awtentika għal katekesi li imbagħad tinkarna ruħha f'organizzazzjoni adekwata, effikaċi li tpoġġi ma' xulxin persuni, mezzi, strumenti kif ukoll anki ir-riżorsi ekonomiċi meħtieġa. Il-ħames dmir tal-isqof li jħossib il-katekisti. Jħossib il-katekisti u jħossib anki il-preparazzjoni tagħhom biex is-servizz u l-ministeru li huma qegħdin joffru fih dan il-Knisja brisq dan il-qasam tant importanti tal-katekesi ikun wieħed tajjeb u jkun wieħed skont id-dottrina tal-Knisja u anki li jkun għad-dawl tal-liġijiet tal-psikoloġija kif ukoll tal-metodi pedagoġiċi. Is-sitt dmir l-isqof għandu bżonn li jara l-kwalità tat-testi u l-istrumenti tal-katekesi. L-aħħar ħaġa li jgħid id-Direttorju Ġenerali tal-Katekesi, l-isqof għandu ikollu l-urġenza li għalmenu fit-tempi forti speċjalment fir-Randan ilaqqa lil poplu ta' Alla fil-katedral tiegħu u jagħmel katekesi adattata. Aħna fisem l-Uffiċċju tal-Katekesi, fisem il-katekisti u s-soċi kollha tad-Djoċesi nafdaw l-isqof Anton u l-missjoni ġdida li għandu f'riġlejn il-qalb ta' Ġesu.